Il-qorti iddeċidiet li l-kumpilazzjoni kontra Jorgen Fenech fuq allegat xiri ta' armi tinstema' fil-magħluq. Dan hekk kif il-ġimgħa filgħodu bdiet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Jorgen Fenech li huwa akkużat li lura fl-2018 xtara armi u munizzjon mingħajr ebda liċenzja. L-ispetturi Omar Zammit u l-ispettur Jeffrey Kutajjar talbu biex ix-xhieda f'din il-kumpilazzjoni tinstema' fil-magħluq. Il-Maġistrat Nadine Lija laqgħet din it-talba. Il-ġimgħa l-oħra Jorgen Fenech wieġeb li mhux ħati meta tressa l-qorti brabta ma' dan il-każ u ġie mixli li fost oħrajn xtara bombi tal-idejn, 800 balla, machine guns u kimika tossika. Dante Buħaġar, żagħżugħ ta' 18-il sena, intbagħat 3 xhur ħabs wara li nstab ħati li daħal jisraq u darab anzjana. Il-każ seħħ l-erba' li għadda meta daħal jisraq minn dar ta' anzjana ta' 77 sena fil-Belt. Huwa nstab ħati wkoll li darab ħafif lil din l-anzjana li hija qariba tiegħu. Iż-żagħżugħ instab ħati wkoll li kiser żewġ qortnijiet ta' probations. Fil-qorti intqal kif il-ġuvni ma kien sejjer tajjeb xejn mal-uffiċjal tal-probation. Raġel ta' 42 sena mill-imsida inħeles mill-arrest wara li tressa l-qorti akkużat li ħebb għall-uffiċjali tal-Pulizija. L-allegat każ seħħ fl-14 ta' Awwissu li għadda fl-Assa tal-Pulizija tal-Ħamrun. Quddiem il-Maġistrat Monika Vella, l-imputat kien akkużat ukoll li insulenta għeddet u darab ħafif żewġ uffiċjali tal-Pulizija. L-akkużat wieġeb mhux ħati filwaqt li talab għal ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni opponiet din it-talba minħabba li r-raġel għandu 40 paġna ta' rekords kriminali. Il-qorti laqgħet it-talba għal ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet fosthom depożitu ta' 1000 euro u garanzija personali ta' 8000 euro. 20 ruħ ammettow li kitbu messaġġi ta' mibeda fuq Facebook fuq każ ta' anzjan li kien spiċċa aggredit minn barranin fl-inħawi ta' Pipilbombi. Minn fuq l-anzjan kienu nsterqu l-flus u fuq din l-aħbar numru ta' persuni kienu kummentaw. Fil-qorti quddiem il-Maġistrat Ian Farrugia, 18 raġel u żewġ nisa ammettow l-akkużi u apparti li weħlu multa sa massimu ta' 500 euro ġew ikkundannati bejn 18 il-xahar u sentej ħabs sospiżi. Il-Maġistrat ċanfar l-akkużati u qallilhom li kulħadd liberu li jikkritika iżda mhux joqbsqu il-mibeda. Il-qorti iddeċidiet li m'hemm xejn xi jwaqqaf ħanut ieħor tal-ikel jiftaħ bis-swit ieħor tal-merċa fir-Rabat. Fil-qorti, operatur ta' ħanut tal-merċa fir-Rabat talab mandat sabiex is-sidin tal-kera tiegħu ma jiftħulux ħanut ieħor tal-ikel ħdieħ. F'rikors li ddaħħal mill-operatur tal-ħanut Gourmet Convenience Shop intqal kif is-sena l-oħra huwa daħal fi ftehim ta' kiriem mal-koppja li huma s-sidin ta' dan il-ħanut. Dan sar bi ħlas ta' kważi 200,000 euro sabiex ikollhom id-drittijiet tagħhom fuq l-isem. Intqal ukoll kif il-koppja se tiftaħ ħanut tal-ikel bis-swit dak li huwa mikri lilhom. F'rikors intqal li dan qed jikser il-kundizzjonijiet tal-kuntratt miftiem bejniethom. Fil-qorti sidin il-kera li għalihom der l-avukat Ismail Bsajla qal li l-ħanut se jkun jismu Veg Venue u se jbieħ frottu ħaxix li huwa differenti mill-ħanut l-ieħor. Il-qorti qalet li l-uniku punt fil-kuntratt hemm dak tal-isem tal-ħanut u bekk ma laqatx ir-rikors tal-convenience.